Il-konsulent tal-Gvern Neville Gafà fetaħ rikors kostituzzjonali biex jirribatti l-akkużi serjissimi li saru minn xi Libjani dwar l-iskandlu tal-viżas mediċi. Gafà jgħid li x-xhieda ta' din il-ġimgħa kienet biss messa xena. Neville Gafà qal li d-dettalji tal-aħħar seduta fil-kawża ta' libel li għandu kontra The Malta Independent kienet seduta li sejħilha Babilonja skontu mimlija ta' ħwit. Fis-seduta l-Libjani xedu permezz ta' Skype, jiġifieri b'video fuq l-internet. Fit-testimonjanza tagħhom l-erba' Libjani li xedu kontra Neville Gafà fuq l-iskandlu tal-viżas mediċi qalu li wara li talabhom il-flus biex tinħarġilhom il-viża kien Gafà stess li joffrilhom il-flus bejn 200,000 u 300,000 euro biex jixtri is-silenzju tagħhom. Fix-xandira online l-istess Libjani qalu li Gafà talabhom bejn 2,000 u 3,000 euro biex dawn il-viżas ikunu jistgħu jinħarġu. Fi-rikors Neville Gafà qed jitlob li titħassar din l-evidenza li ngħatat u qed jitlob li l-qorti tiddikjara li hu kellu dritt għal smigħ xieraq u mittiefes.